Il-mistoqsija li Joseph Muscat qed jipproponi li għandha titressaq dwar id-divorzju għandha tkun waħda ċara. Li d-divorzju jingħata f'każ li l-koppja tkun ilha mifruda 4 snin, f'każ li tkun għamlet minn kollox biex tirranġa imma ma rnexxilix u f'każ li jkun hemm manteniment xieraq għas-sieħeb jew sieħba u għat-tfal. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi iżdet jibqa' joġġezzjona għal din il-mistoqsija. Irid li l-poplu jkun ippreżentat b'mistoqsija sempliċi dwar jekk jaqbilx jew le li jidħol id-divorzju f'pajjiżna. Il-verità, l-mistoqsija ta' vera li l-poplu tagħna hija din. Sissa iż-żwieġ f'pajjiżna kien xi ħaġa permanenti ta' dejjem. Issa xi ħadd qed jisaqsina biex jgħidilna li dik tispiċċa. Il-mistoqsija sebbaħa tiegħek zokkor, tawwiġa, biddilha, għamilha kif trid. Imma fl-aħħar mill-aħħar il-mistoqsija hi, inti żwieġ tridna nagħmlu erosija jew le? Tridu li f'pajjiżna iż-żwieġ isir erosija għax hekk tfisser. Il-mozzjoni li ppreżenta Joseph Muscat fil-Parlament tgawdi maġġoranza parlamentari, dan għaliex hemm deputati nazzjonalisti li se jivvutaw favur tagħha, kif iddikjara Jeffrey Pulicino Orlando li kienu wkoll preżenti għad-diskussjoni politika fil-Gażin Nazzjonalista ta' Ħattart. Fl-istess nifs li semma li l-Irlanda ddiet liġi favur id-divorzju, Lorenz Gonzi qal li llum l-Irlanda għandha kriżi ekonomika serja. U tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni fl-Air Malta u akkuża lil Partit Laburista li qiegħed jieħu vantaġġ politiku u mhuwiex qiegħed jgħin sabiex isalva l-impjiegi. Skont il-Prim Ministru, Malta minkejja l-kriżi ekonomika u finanzjarja internazzjonali kellha l-akbar żieda fl-impjiegi fl-Unjoni Ewropea u r-raba l-aktar rata ta' tnaqqis fil-qatt fl-Unjoni Ewropea.